Għaliex m'għandix ħbieb? Din hija l-mistoqsija li qasmet il-qalb ta' missier ta' żagħżugħ ta' 17-il sena bl-awtiżmu. Fil-jum dinji li qajjem kuxjenza dwar l-awtiżmu, Jason Mizzi tkellem ma' One News u qasam l-emozzjonijiet tiegħu meta ibnu għamillu din il-mistoqsija. Kont naħseb li t-tifel ma tantx jagħti każ li mhuwiex għandu l-abilitajiet bħal ħadd ieħor. Kont għax naraħ dejjem happy, kuntent, sakemm darba għalli kelma li qatt ma stennejt li ħajajdli illi konna qegħdin niftakar il-baħar u kien qiegħed ħdejja u kont kien qed jara żgħażagħ ħares lejn żgħażagħ oħra bħal ma jagħmel kulħadd jieħdu pjaċir fejn il-baħar. U fost l-oħrajn dar fuq għalli dadi għalli why I don't have friends. U dak il-ħin ix-xukjani affarijiet li dejjem inkwetajt fuqhom, imma jien kont naħseb li huma jagħtix każ u jien ninkweta fuqhom. Huwa stqarmana li l-akbar biża li għandu huwa l-futur ta' ibnu. Allura dejjem ninkwieta illi bla ma trid tgħidha x'ħajsir minnu meta aħna l-ġenituri tiegħu nkunu neqsin. Madwar 4 snin ilu nibtet il-ħolma li flimkien mal-band tiegħu Different Minds iħarbex il-versi ta' kanzunetta mill-perspettiva ta' persuna bl-awtiżmu bl-għajnuna ta' bintu. Il-kanzunetta bl-isem Different Not Less hija ispirata wkoll mill-slogan abbinat ma' dan il-jum. Il-kantant tal-band u l-kompożitur ta' din id-diska Robert Gallia qal li l-kanzunetta mhijiex ta' dwejjaq għaliex nies bl-awtiżmu mhumiex imsieken. Huwa spjega li l-filmat huwa mżewwa wkoll bil-kuluri li jirrappreżentaw l-awtiżmu. Ma kellix esperjenza ma' dawn it-tfal. Fil-fatt meta konna qed niġbdu l-video kien hemm dawn it-tfal magħna, ovvjament akkadema minn għajnejja qabżitli. Bosta studenti taċ-ċentru ta' riżorsi tal-Wardija ħadu sem fil-filmat. Il-missier stqar li 17-il sena ilu meta sar jaf li ibnu għandu l-awtiżmu u ma kienx jaf xi ġifieri, tant li ħaseb li din hi xi ħaġa li qatt jikber minnha. Illum qalilna li issa hawn aktar għarfien. Meta jiena 17-il sena ilu qalu li bil-kelma autism, ma konx naf x'inhi. Sibta xi kondizzjoni li meta jikber forsi ħajoħroġ minnha. Imma illum il-ġurnata semmi l-kelma autism, kulħadd jaf x'inhi. Huwa temm jgħid li n-nies bl-awtiżmu mhumiex imsieken għax ma juru xejn, ħlief imħabba. Tant huma jarmu mħabba ta' tfal, tant huma sempliċi u innoċenti u l-imħabba biss li kieku ngħidlek kien id-dinja kienet kollha bħalhom m'għandniex gwerer.